mhix ix-xemx, iżda l-lewn l-raġġi tagħha libsu fuq wiċċ il-ġilda tagħna l-koll. Malta mhix iswar, iżda s-saħħa l-ħeġġa ta' tiraj missierek u missieri titella ħawhom u twemmin. Mhux ġenn il-festi fl-isbaħ sajf, iżda l-mixja bl-imħabba lejn is-slim. Għax Malta jien u int, Malta jien u int flimkien, ħaddim tal-id, ħaddim il-ħsieb. Malta jien u int jien flimkien. Malta jien u int jien flimkien. Malta mhix partit, iżda poplu wieħed sħiħ li sbaħ wirt u liedna jistennew bit-triq u l-ħelsien. Mhux tluħ ta' bnadar kant ir-rebħ, iżda l-mixja fil-għaqda lejn